Dan is-sajf imnalla kienu l-vouchers għax bihom morna tajjeb ħafna. Dan huwa s-sentiment ta' sit tal-ħwienet tal-ħwejjeġ Ċentro Moda fejn f'kummenti ma' One News irringrazzjat lill gvern għal din l-inizjattiva li biha stimola l-ekonomija wara li l-ħwienet kellhom iqattaw numru ta' ġimgħat magħluqin minħabba l-imxija tal-pandemija. Da s-sajf imnalla kienu max bis-saħħa tagħhom bqajna għaddejjin morna tajjeb anzi għax dan kien hemm min tagħna voucher 20 euro nafaq 20 euro, kien hemm min ġifieri voucher ta' 20 euro żied miegħu u nafaq 40-60. Ġifieri da s-sajf imnalla kienu huma iva grazzi l-gvern minn qalbi għax morna tajjeb. Camilleri li hija qariba tal-deputat nazzjonalista Edwin Vassallo ħasset li kellha titkellem ma' dan l-istazzjon dwar il-vouchers wara li Vassallo nfexxi attakka l-vouchers tal-Mittoro li taw injezzjoni qawwija fl-ekonomija u tant familji u negozji gawdew minnhom. Edwin Vassallo qal li dawk li sejħilhom kupuni huma tal-mistħija. Iżda s-sit tal-ħanut li miegħu m'għandux jaqsam xejn Vassallo komplet titkellem favur il-ġid li jħallu l-vouchers. Naf li għawajdut li aktarx il-vouchers jerġajtijom u jalla jerġajtijom għax in-nis marru tajjeb bihom inizjattiva għaw sabiħa biex in-nies ikollha xtonfuq u bis-saħħa tagħhom tonfuq in-nies. Intant fl-istqarrija l-Partit Laburista qal kif dawn il-vouchers kienu importanti sabiex jiġi ġenerat dħul fi żmien fejn għaddejn minn kriżi globali kawża tal-imxija COVID-19 u permezz ta' hekk setgħu anki jiġu salvagwardjati l-impjiegi tal-ħaddiema tagħhom. F'din l-istqarrija ntqal kif minkejja li kienu bosta negozjantu s-sidien tal-ħwienet li tkellmu b'mod apert kemm dawn il-vouchers ħallew effett fuq il-beħ tagħhom, xorta waħda d-deputat ta' Bernard Grech, Edwin Vassallo, sejjaħ din il-miżura bħala tal-mistħija. Huwa ċar li bħal mexxejja li ġew qablu Bernard Grech m'għandu l-ebda kredenzjali fis-settur ekonomiku saħaq il-Partit Laburista meta rrefera għal dak li ddikjara d-deputat nazzjonalista responsabbli mis-self-employed. Dan hu pajjiż li spiċċajna b'ekonomija li ħafna nies fin-negozju saru jiddependu u jieħdu r-roħ jekk il-gvern jagħti l-kupuni. Le, din tal-mistħija.